Nejn fl-imħabba maqudin bil-familja imdawrin f'darna ħinja miġburin aħna mberkin li sbaħ opra tal-ħolqien bit li mallem fl-ewwel żmien ħaġa waħda tnejn flimkien ngħixu fis-slim lilna ħares inmulej kun intana il-mexxej żomm fl-imħabba lilna tnejn żomm fl-imħabba lilna tnejn meta ltqajna mal-mulej b'weda sħiħa tagħna tnejn li ma tiġi qatt fix-xejn għaż-żmien li ġej fir-riżq tajjeb u l-ħażin sew jekk konja jew f'qajrin nibqgħu dejjem ta' xulxin u maqudin lilna ħares inmulej kun intana il-mexxej żomm fl-imħabba lilna tnejn żomm fl-imħabba lilna tnejn jekk qatt nonqsu lil xulxin ma nkunux daqshekk kburin minna nbedu kull tilwim